Imma intom, ara kemmu sempliċi, ħanaraw kemmu loġiku ta' dan il-disors, wara qed jgħidilna hekk, ħanippruvaw nifhmu l-kliem ta' Ġesu kemm għandu sens. Imma intom ja ħassina, tridu tafu x'għandkom tagħmlu, tridu taf x'għandek tagħmel biex inti tgħix ħajja tal-Istrani veru, ħanejdek jien x'għandek tagħmel. Ħobb la dewwa tagħkom. Tafu għaliex? U l-fuq sibna birku lil min jisħibkom veru, birek l-għadu tiegħek. U ħobb l-għadu tiegħek, tafu għaliex? Għaliex jekk ħasan ħobbu la dewwa tagħna, daw il-problemi mhux se jeżistu żgur. Għaliex jiena jekk se nħobb l-għadu tiegħi, jiena ċert, da mhux se jtini lura xi ħaġa. Qed nagħtih verament b'xejn, qed taraw ftit għaliex Ġesu jgħidilna biex inħobbu l-għadu tiegħi. Għaliex meta tinħobb l-għadu, jiena m'għandix il-problema jew id-dubju nix nagħmel b'intenzjoni ħażina jew tajba li ħajtini, qed intih b'xejn żgur. Għaliex qasna kif ħajaċċetta x'ukoll dak li qed nagħmel lu qed nagħmilha b'imħabba b'xejn. Qed intih b'xejn anzi forsi jara jobżoqni. U mhux hekk biss, qed jgħidlek kbirek iktar il fuq, insejt ngħidilkom bi kbirek mill-għadu tiegħek. Għaliex aħna nbirku s-soltu lil min jagħmilna l-ġid, mhux hekk. Imma hawnhekk qed jgħidlek kbirek l-għadu għaliex għax l-għadu jagħmilna l-ikbar ġid tafu għaliex għax itina l-opportunità inħobbu bħal Alla. Itina l-opportunità nsiru bħal Alla. Għalhekk inbirku, aħna nbirku lil min jagħmilna l-ġid. L-għadu qed jgħidilna naf kliem paradossi ma vera profond. L-għadu jagħtina l-opportunità nsiru bħal Alla, jagħmilna l-ikbar ġid. Mhux ta' b'xejn jgħidilna hawnhekk birek l-għadu u ħobb l-għadu għax meta nħobbuh dan id-diskors jiġi magħmul spontanjament u bl-iktar mod veru serju u perfett. Meta nħobbu l-għadewwa tagħna b'dan il-mod. Għamlu l-ġid, isilfu bla ma tistennew xejn lura. Titkellem fuq l-użura hawnhekk ukoll, temma ma nistgħux nidħlu f'kull dettall, all right? U l-ħlas tagħkom ikun kbir. U tkunu u li talla l-għoli li ju tajjeb mal-ingrati u l-ħżiena. Issa naraw iktar il-qudiem se jkun dan il-ħlas. Nkunu u li talla. U law li talla San Pawli kompli jgħid werrieta. U werrieta ta' xiex, mhux ta' artijiet, imma l-werrieta jiġifieri nsiru bħal Alla. Bħal Alla. Aħna dak li għamilna wlied kemm indarbetna hija l-imħabba li aħna nagħmlu. Jekk aħna nuru maħabba, right, aħna nsiru wliedu. Dak li għamilna wliedu, u jekk wliedu werrieta, u jekk werrieta, nsiru bħal Alla. U dan id-diskors wara kollox, dan l-iskop tiegħu, jekk Alla jħobbna ma jistax ma jridniex bħalu. Hawnhekk nilħqu għall-quċċa tal-aktar għoli ta' dan id-diskors. Iva, diskors li huwa indirizzat biex jagħmilna bħalu. Il-missier mhux hekk li l-ibnu mhux tant jixtiequ bħalu aħjar minnu. Is-Alla ma jistax jixtieqna aħjar minnu. Għax aħna nistgħu nkunu bħalu. Kif se nkunu bħalu? L-aħħar paragrafu huwa indirizzat biex jurina kif verament x'iridu nagħmlu biex insiru bħal Alla, mhux ċanta, għalhekk huwa d-diskors tad-deheb. X'iridu nagħmlu biex inkunu bħal Alla? Attenti, jekk ħanibqgħu issa niddubitaw minn dan id-diskors jew innaqsu u nqasqsu, irridu nifhmu dan id-diskors. Ħennu bħal muħanin mis-sirku. Fil-ktib taqif minn għandu l-paġna biblika għamiltilkom citation f'dejja din. Dan il-klim ifakkarna dak li hemm miktub fil-Levitiku chapter 19 verse 2. Kunu qaddisejn bħal muqaddis il-mulej Alla tagħkom. Mela x'in il-quddusija tagħna, xi tfisser tkun qaddis? Qaddis tfisser tkun totalment differenti. F'liema sens Alla huwa totalment differenti. Li huwa mhux juża ħniena, huwa l-ħniena. Il-ħniena. Alla mhux juża l-ħniena, Alla mhuwiex dak li huwa ħanin, Alla mhuwiex ħanin, Alla huwa il-ħniena. Issa, hawnhekk qed jgħidlek ħennu bħal muħanin missierkom. Il-kelma bil-Malti
ma titraduċix il-profondità tal-kelma li tintuża fl-iskrittura anke fl-Antik Testament meta tirreferi li Alla huwa ħanin. Bil-Malti m'għandniex kelma li din. Meta Alla jgħidlek li huwa ħanin, jirreferi għall-om kif tħoss għat-tarbija fil-ġuf tagħha. Mela hawnhekk Alla tippreżenta ruħu b'mod femminili. Mela l-irġiel ma nistgħux nifhmu għalih. Alla hawnhekk qed jitkellem b'mod femminili. Għalhekk jgħidu li Alla wkoll għandu mill-aspett femminili, għaliex jitkellem ġieli wkoll dak li jerfa' lil-ulied u jerdaħħom u jagħtihom il-ħalib minn sidru mela huwa femminili wkoll. Anke hawnhekk iħobb iħenna l-uliedu, iħobb lill-uliedu b'imħabba uterina, bl-uteru. Alla jħobbna bl-uteru, mhux bil-qalb. Din is-sabiħa, meta Alla jgħid iħobbok, ma jħobbokx b'qalbu. Aħna meta ngħidu illum qed nagħmlu l-festa ta' San Valentino. Għalhekk għattilkom hija ola minn din il-festa li qed nagħmlu l-Vanġelu, meta Alla jgħidlek inħobbok, jgħidlek jiena nħobbok b'imħabba tal-uteru. Kifhom tħobb lit-tarbija tagħha, fl-uteru tagħha, li aħna l-ġiel ma nistgħux nifhmu. Xi tfisser din l-imħabba uterina? Din l-imħabba uterina li jħenn li jaħseb li jiġġudika bl-uteru la bil-moħħ laqqas bil-qalb, ma jfissirx li Alla għalih jgħaddi kollox. Din tfisser li Alla jħobbna bl-uteru. Imma jħobb kif diġà sqattilkom dak l-eżempju ta' dik l-om kif tiġġudika lil-bina li qiegħed il-ħabs. Alla huwa dak li l-iktar jobot il-ħażen. Alla huwa dak l-iktar fostna li jobot il-ħażen. Għaliex Alla jobodu l-ħażen? Għaliex jagħmel ħsara lill-uliedu. Għalhekk jobodu Alla l-ħażen, però Alla jagħmel distinzjoni li aħna ma jirnexxinniex nagħmluha u din tkun ċara f'moħħna u rridu naħdmu fuqha, li tolbu l-Ispiritu tal-Alla jfejjaqna fuqha. Aħna maħniex kapaċi nisseparaw il-ħażen tal-bniedem minn mal-bniedem. Aw Alla jagħmel hekk. U rridu nibdew nitalmu nagħmluha din. Ma nistawx ma ngħidux li xi ħaġa hija ħażina, Alla ma jgħidx dik il-ħaġa mhux ħażina, Alla ma jintebaħ li dik il-ħaġa hija ħażina għall-aħħar u jobodu dak il-ħażen imma jħobb imħabba uterina lil dik il-persuna li ċorta li tagħmel dak il-ħażen. Għaliex għax kapaċi jissepara l-ħażen minn mal-persuna. Jisħet dak il-ħażen imma jgħanna lill-persuna. Di tfisser ħennu bħal-muħannin missikom. Talmu ħennu kif iħenni l-missier. Dan is-sens iħenni l-missier. Jissepara l-ħażen minn mal-persuna. U xi ħaġa li rridu nibdew nidraw. U nagħmlu anke man-nies li aħna għandna x'ngħidu magħhom. Araw kif verament narawhom differenti. Iva, weġġatni. Il-ħażen tagħha nikkundannaħ bl-aħrax, anke Alla jikkundannaħ, imma hi differenti minn dak li għamlet. Aħna għalhekk it-talb irid jgħinna f'dan, għax Alla naraw Alla kif jiġġudika anke dik il-persuna, għalhekk idu npoġġuha fit-talb dik il-persuna, dik li għamlet huwa ħażin u ħażin ħafna, imma hija differenti. Hi dik il-persuna li kienet ikkundizzjonata minn ħafna affarijiet, min jaf minn xiex kienet għaddejja, min jaf l-upbringing tagħha. Min għallimna jagħmel hekk? Kristu fuq is-salib. Aħfrilhom missier biex m'għamlux ħażin. Għamlu ħażin, naraw kif ġabuni biċċruni. Imma ma kinux jafu x'inhuma jagħmlu, għax min iħobb jiġġustifika wkoll. Min iħobb jiġġustifika, u anke aħna attenti għalhekk niġu maħfu, għax ma nafux x'qed nagħmlu b'nubit tagħna aħna, alright, b'mod sottili, mod psikoloġiku, subkonxi, ħafna ħażen li aħna nagħmlu huwa kollu kkundizzjonat minn dawn l-affarijiet u aħna għalhekk maħfurin għaliex ma nafux x'aħna qegħdin nagħmlu. Ħennu bħal muħanin missierkom. Mela talmu ħobbu, talmu ħarsu li l-persuna, kif jagħmel Alla. U hawnhekk issa ħajtin.
ċertu tips tal-aħħar għaw l-aħħar paragrafu ċertu tips biex aħna naslu biex nħennu bħal missier. X'irridu nagħmlu? Tiġġudikawx u ma tkunux iġġudikati. Anke dan id-diskors please naftu don't fit ma ħan nispiċċaw però kliem tad-deb dan li hemm bżonn li nifhmu l-interpretazzjoni veru tiegħu. Tiġġudikawx biex ma tkunux iġġudikati, tikkundannawx u ma tkunux ikkundannati, aħfru u ssibu l-maħfra. Attenti, ninsew ftit kif konna naħsbu li jfissru dan il-kliem. Tiġġudikawx u ma tkunux iġġudikati, tikkundannawx u ma tkunux ikkundannati. Nifhmuha darba l-dejjem, mhux qed jgħidlek hawn iġġudikati u kkundannati minn Alla wara. Attenti. Mux għaxek jina nġudikat illum un bat Allah jġudikani, dak huwa żball kif tiġi interpretata. Alla diġà iġġudikana u ikkundannana. Il-kundanna u l-ġudizzju tagħna ġa saru attenti. Il-kundanna u l-ġudizzju tagħna saru fuq is-salib ta' Kristu. Ħanaraw kif iġġudikana u ikkundannana Alla. Ħanaraw ftit. Mela, serja din id-diskors. Alla ġudika l-umanità u xrafilna ħażen kbir. Ħażen kbir. Ħażen serju u gravi. Tant gravi u serju u tant Alla jobot dak il-ħażen u tant beżżaw u tant wikra dak il-ħażen tal-umanità li sewa lebnu. L-iżveniment żvinaw lil-Kristu. Kristu, l-iżveniment ta' Kristu fuq is-salib ċarċar demmu kollu juri kemm dak id-dnub kien serju u wikra. Però fl-istess ħin, attenti ftit, mela il-ġudizzju sar. Il-ġudizzju sar, il-ħażen huwa kbir u jixraq li jiġi impatti. Jixraq li jiġi kundannat. X'kienet il-kundanna tal-umanità? Ħanajdilkom x'kienet il-kundanna tal-umanità. Propju x'issepara l-ħażen mimma l-ħażin. X'għamel il-ħażen tal-bniedem raħ tant ħażin li kellu jpatti għalih u dan sofra leħ Kristu. Però tant kemm Alla ra li l-bniedem huwa tajjeb il-mimmi tajnejh. Tant kemm Alla ħares xorta li dak l-umanità mħassra, ma xorta għaraf li din l-umanità jixraq ilha tgħix għax hija tajba, hija ta' min li tali l-nifsu flok l-umanità. Kien lest joffri lill-ibnu biex ħadd minna ma jmut. Għaliex għaliex apprezza ħabb lil kulħadd mhux lejlita jew lilek għax taħsbu imorru l-qudies għax ngħidu rożarju. Saħansitra l-ikbar kriminali kien mindendek fuq is-salib, l-iktar wieħed maħmuġ bid-dnub tiegħu xorta Alla iġġudikah u kejlu bħala persuna li jixraq ilha kull tifħir u kull imħabba. Tant illi għażel li jmutu minħabba il-bniedem. Alla dan li kienet il-kundanna rawtit u l-ġudizzju tiegħu fuq is-salib. Dwar il-ġudizzju l-kundanna tagħna ġa seħħew, issa noqogħdu attenti. U dan seħħ għaliex is-separa, nerġa' nibqa' nirrepetiha, s-separa il-ħażen mal-ħażin, id-dnub tal-bniedem minn mal-bniedem. Issa, meta aħna niġġudikaw u nikkundannaw, aħna sfortunatament ma nagħmlux hekk. Ma nagħmlux hekk tafu għaliex għax dan id-diskors ma fehmniex. Għax anki aħna nħossuna ġudikati kundannati. Aħna nħossuna ma għadna ma fimniex li Kristu għamel hekk magħna. Allura il-fatt li aħna għadna ma ċettajniex din il-liberazzjoni li ġabilna Kristu, allura meta niġġudikaw u nikkundannaw aħna, nagħmlu l-istess ma' l-oħrajn. Għalhekk qed jgħidlek hawn tiġġudikaw xi ma tkunux iġġudikati. Għaliex meta niġġudika persuna
norbot il-ħażen ma' dik il-persuna, ma nilliberaħiex mill-ħażen tagħha. Imma dan nagħmlu għax jiena nħares lejha nnifsi wkoll b'dan il-mod għadni nħossu marbut mad-dnub tiegħi, għadni nħossu li jiena id-dnub tiegħi għadu miegħi, għadni ma ħassejniex il-ħnina u l-maħfra talla, għadna ma ħassejniex il-maħfra u l-ħnina tiegħek. Għadni ma ħassejniex liberi minn dak li Kristu għamel fuq is-salib. Allura, meta niġi biex nħares lejk, allura niprojetta dak li huwa l-immaġini tiegħi fuqek. U allura mhux il-kwistjoni ta' kundanna ta' Kristu u ta' Alla fl-aħħar għax jiena jekk min issa naċċetta li Kristu li liberani, ħelisni, ħenna lija, jiena fl-aħħar mill-aħħar ħanereq mad-dnub tiegħi. Waldi jiena mhux Alla ħajjistħibni fl-aħħar ħajjiġġudikani. Jiena ħanereq jekk aħna mhux se nilqgħu il-maħfra u l-ħniena li Kristu diġà ġabilna, jekk jiena mhux se niftaħ idejja u qalbi għal din il-grazza u l-imħabba nħossni maqfur u nħossni maqbub minnu, allura jiena fl-aħħar ħanibqa' marbut mad-dnubiet tiegħi. Di tfisser li tiġġudika, di tfisser li tiġġudika. Tajjeb jiena nista' niġġudika l-azzjoni tiegħek iva, l-azzjoni tiegħek nista' niġġudika, m'hemm xejn ħażin għax mhux jien qed niġġudika l-kelma talla, imma rrid inkun kapaċi nifirdek minn l-azzjoni tiegħek. Jekk jien ma nagħmilx hekk miegħek ifisser li jien nagħmel miegħi l-istess. Jiġifieri jiena fid-dnubiet tiegħi u ħażen tiegħi nibqa' nħoss li jiena marraq. M'għandix kapaċi nara li Kristu anke quddiem il-ħażen tiegħi li jaċċettani jħobbni kif jien. ċoħe kif jien, maħlul, għax salvani, għax tani dik l-mħabba u tani dik l-liberazzjoni. Jekk jiena ngħaddi minn din l-esperjenza ta' liberazzjoni mid-dnub tiegħi, allura anke lilek meta nħares lejk inwaslek għalhem u mhux nibqa' nżommok il-ħabel ta' dnub tiegħek morbut monqok, dan ifisser tiġġudikawx u ma tkunux iġġudikati, tikkundannawx u ma tkunux ikkundannati. Għalhekk ma tikompli jżid, aħfru u ssibu maħfra. Mux minn Alla tafu, għax jekk jiena ma naħfirlekx. Tafu xi jfisser li għadni ma fhimx li jien maħfur. Jien diġà maħfur, jien ġa maħfur. Aħfru mela, aħfru, ħolli l-ħabel, dik tfisser aħfer, dak li tħollu jkunu maħlul, dak li tortu jkun marbut, dik tfisser il-maħfra, ħolli l-ħabel minn maladu tiegħek, minn persuna jitħares leha. Aħfru u tkun maħfur, għaliex jekk jiena m'iniex kapaċi nħolli l-ħabel minn modi, jekk jiena m'iniex kapaċi nifhem li jien maħfur, kif nista' naħfirlek? Jekk jiena fimt li jien maħfur, aqqas biss jgħaddini mir-ras xi tfisser li ma naħfirlekx. Dini, għasakki serja, kieku verament nafu aħna kemm aħna maħfura, li kieku għazbis jaddinna mir-ras nafu xi jfisser li jien ma naħfirlekx. Dan jfisser dan il-diskors. Għatu u jingħatalkom għazbis speċifika x'tagħti, kollox, ħarx lejn dak li ta' kollox, l-Ewkaristija qatta biċċiet, għatu u jingħatalkom. X'ħaj jingħatalna? L-aħħar sentenza, l-aħħar waqt. Kejl tajjeb, marsus, mezz sewwa u mburġat. Iqedulkom f'poġġolkom. X'inhu da? Din il-bidla tagħna falla. Din il-bidla tagħna falla. Dan il-kejl mburġat. Dan id-destin qed nistennew aħna. Jekk aħna nħobbu b'dan il-mod, insiru bħal Alla. Alla m'għandux problema nsiru bħal. Dan hu dan il-kejl imburġat. Attenti anke din l-aħħar frażi interpretajniha ħażin. Għax bl-istess kejl itkejlu intom jitkejjel lilkom xi jfisser dan. Bl-istfisser għax daqskemm ħatati fil-proporzjon li ħatati se tinbidel falla. Skont kemm ħatati u iktar ma tagħti u iktar ma tħobb u iktar ma tħen skont ma ħatkejjel int, iktar se tinbidel falla. Iktar se tinbidel din l-immaġini, li Alla jixtieq li kulħadd jinbidel fiha. U li dan id-diskors għandu l-iskop li jbiddilna fih.